Il-kap nazzjonalista Bernard Grech ma jridx jagħmel apoloġija lid deputat Laburista Carmelo Abela talli l-Partiti Nazzjonalista rikeb fuq il-gidba fil-konfront tiegħu u qal li Abela kien involut fl-attentat hold-up fuq il-Bank HSBC fl-2010. Meta mistoqsim il-ġurnalista One News dwar jekk hux se jagħmel tali apoloġija, Grech qal li issa wieħed jara. Wara li dak il-każ jitlesta mbagħad. Ġifier ħadd titlob apoloġija dakinhar wara li tinqatel. Wieħed jara minn dik id-direzzjoni. Grech għamel din id-dikjarazzjoni minkejja li l-qorti kienet jibsa fid-deċiżjoni tagħha għax minn barra li sabet li Jason Azzopardi gideb fuq Carmelo Abela fakret kif il-libertà tal-espressjoni ma tagħti l-protezzjoni lil ħadd biex jippubblika bla doċ fuq il-mezzi soċjali. Bernard Grech biex jiddefendi lil min poġġieħ kap ipprova jitfa' l-każ taħt it-tapit. Mela jiena nifhem illi min qed jipprova jagħmel anke ixu minn din is-sitwazzjoni. Grech għalhekk fl-isfond li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista kien imgiddeb ukoll minn żewġ inkjesti separati wara li għal darb'oħra l-Partit Nazzjonalista rikeb fuq il-gideb u l-allegazzjonijiet ta' Azzopardi dwar mewt fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Madankollu l-Kap Nazzjonalista għażel li jaħrab milli jwieġeb domanda oħra fuq Jason Azzopardi. Lil Jason Azzopardi għadek taraħ bħala esit kif qed Dwar Jason Azzopardi, Bernard Grech kien seħlu bħala riżorsa għal Partit Nazzjonalista u l-pajjiż fl-aħħar ġimgħat. Jien naħseb li huwa riżorsa għal pajjiż. Jason Azzopardi kien deputat, kien Ministru tal-Gvern Nazzjonalista wkoll. Kien riżorsa u asset għal pajjiż u għal partit. U naħseb li għadu riżorsa għal pajjiż.